Parlamentari u artikli li saru mid-deputat Laburista Evarist Bartolo jitfgħu dawl fuq kif baqgħet is-sitwazzjoni tal-Lavalette Multi Manager Property Fund. Isħma li bihom ingidmu ħafna investituri żgħar illi wara spiċċaw ħadu lura ħafna inqas flus minn kemm kienu investew. Fil-mistoqsijiet parlamentari tiegħu Bartolo tax jifhem li dan il-prodott mhux talli ma nagħlaqx darba l dejjem talli dawk li ma jkunux konxi mill-kontroversja kollha għadhom jistgħu jinvestu fih. Bartolo jgħid ukoll li l-prospektus għal dan il-fond huwa fals, skorrett, inkonsistenti u maħsub biex jiżgwida. Prospektus li jikser ir-regoli li għandha fuq dan il-qasam l-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA u li iżda l-istess awtorità qed tħalli kollox għaddej. Allegazzjonijiet li għalkemm ripetuti fuq gazzetti l-MFSA ma ħarġet l-ebda ċaħda jew dritt għal risposta dwarhom. Fl-istess artikli jingħad illi quddiem dan kollu iċ-Chairman u d-Direttur Ġenerali tal-MFSA mhux talli ma rispondewx talli kellhom reazzjonijiet arroganti fil-konfront ta' konsumatur li jagħmel ilment. Lil dan qalulu li xtaqgħu jirrispondu għall ilmenti tiegħu qabel iżda huma jkunu impenjati f'laqgħat biex isolvu l-kriżi tal-ewro. Iċ-Chairman Joseph Bannister għandu salarju ta' 85,000 euro fis-sena, dan apparti mill-karozza u kont tal-mobile imħallsa, b'kollox id-doppju tas-salarju ta' maġistrat. Intant l-eżerċizzju tal-MFSA biex jaraw jekk l-investituri li investew fil-Lavalette Multi Manager Property Fund kienux imħarġa biżżejjed biex jixtruh miexi bil-mod. Baqgħet ma nħattritx kumpanija esterna u indipendenti biex tagħmel din l-investigazzjoni fejn huwa mistenni aktar dewmien biex toħroġ id-deċiżjoni finali dwar dan.